L-20 ta' Mejju jfakkar il-Jum Marittimu Ewropew. Dan il-jum jgħin lic-ċittadini biex jarfu l-attivitajiet relatati mal-qasam marittimu li jitwettqu madwar l-Ewropa. It-tema magħżula għal din is-sena hija t-turiżmu marittimu u sostenibilità kostali. Bħalissa għaddejja l-organizzazzjoni u t-tħejjija għal dan il-jum, hekk kif il-Ħadd u t-Tnejn ser ikun hemm bosta attivitajiet għall-pubbliku. Il-programm ta' attivitajiet jinkludi bosta wirjiet kulturali, artistiċi, sportivi u tradizzjonali. Kun hawn diversi attivitajiet kemm il-Ħadd u kemm it-Tnejn għall-pubbliku u kulħadd huwa mistieden, se jkun hawn ftuħ uffiċjali nhar il-Ħadd fl-10 ta' filgħodu. Kollox prattikament ħafna mill-attivitajiet huma b'xejn fil-fatt li wieħed jista' jgawdi it-tradizzjonijiet, il-kultura, l-arti, l-isport li għandha x'taqsam mal-tradizzjoni marittima tagħna. Jiġifieri iva, naħseb hija xi ħaġa adattata għall-familja kollha, kulħadd għandu xi ħaġa x'jaraw u fejn jieħu pjaċir u jieħu gost. Diversi kunsilli lokali ser jieħdu sehem fl-attivitajiet u l-qofol tagħhom se jkun ikkonċentrat fil-Belt Valletta. Fost dawn il-lokalitajiet insibu lil Taslima, l-Imsida, San Lawrenz, in-Nadur, l-Isla u Witilajn li kollha se jikkommemoraw dan il-jum. Il-pubbliku se jkollu l-opportunità li jivvjaġġa bid-dajjes fil-port il-Kbir matul dawn il-jumejn u jista' juża l-lift tal-barakka ta' fuq mingħajr ebda ħlas.